Iż-żerriegħa taħdem fis-skiet, fil-moħħbi, meta tindifen fil-ħamrija. Hemm l-iktar ħidma effettiva tagħha meta ma tibqax tara. Kieku ż-żerriegħa tagħmilha f'bozza u toqgħod ħares leha ma tilħax l-iskop tagħha bħala żerriegħa. U għalhekk il-ħidma tas-Sant Natalla ssir proprju bħal żerriegħa illi taħdem fis-skiet fil-kwiet. U Alla li kabbar iż-żerriegħa ma tikbirx għax toqgħod tisfurza, imma iż-żerriegħa tkun proprju fejn ma tidhirx. U għalhekk Ġesu iqabbel is-Sant Natalla ma' din iż-żerriegħa li jfisser illi s-Sant Natalla tikber bil-ħidma li ssir fil-kwiet, fil-moħħbi, fis-skiet, min nies umli, min nies xkejkna ħafna drabi, imma hemm hi tassew ħidma effettiva li tkabbar is-Sant Natalla.